25 impjegat tal-kumpanija Consolidated Biscuits tul il-jum tal-ġimgħa marru jagħtu d-demm. Inizjattiva li bdiet minn Rodrik Mallija, impjegat li għala 10 snin jaħdem ma' din il-kumpanija. Jiena għala 10 snin mal-kumpanija u ħeġġeġt sħabi biex jiġu jagħtu d-demm u mill-ewwel ġew u ħatfu l-okkażjoni biex jinaqdu miegħi. Ħafna minn sħabu l-impjegati ħatfu l-okkażjoni biex imorru jagħtu d-demm għall-ewwel darba. Fem dat id-demm għax jiena bħalma niġi bżonnu jiena jisir bżonnu ħaddieħor. Ġieli tajdem? Le, l-lum l-ewwel darba tid-demm jien. Ħadd l-okkażjoni biex nagħti l-ewwel darba. L-importanti li tagħti għal min għandu bżonn. Titħajjar, terġa' tibda tagħti issa li qbad ir-ritmu? Naħseb hija. Il-manager tal-kumpanija esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal din l-inizjattiva. Inizjattiva tajba ħafna, pjuttost kienet ħaġa nobli li aħna minna. Mhix l-ewwel darba li tajna ġili ġibna l-blood bank aħna, però din darba ġbarna 25 impjegat biex jagħtu d-demm. Kienet pjuttost rekord għalina, ġifier bħala numru ta' impjegat qegħdin 160 u 25 minnhom huwa a good number tista' tajtem għal xi bħalli. Is-sena l-oħra nġabar numru rekord ta' boros ta' d-demm hekk kif inġabru 17,500 borza minn 23,000 persuna. Minn dan id-demm ibbenefikaw mal-4,000 persuna li użaw medja ta' 4 boros u nofs kull wieħed. Fost dawk li kellhom bżonn id-demm hemm il-vittmi ta' inċidenti ta' traffiku li kellhom bżonn mal-20 borza demm. Ibbenefikaw ukoll minn dan id-demm il-pazjenti li jbatu bil-kliewi li użaw 10% tar-riżorsa fil-bank tad-demm. Kemm il-darba ċ-ċentru tad-demm appella lil pubbliku biex jagħti d-demm minħabba nuqqas fil-ħażna tad-demm. Għotja ta' demm tista' tkun wieħed mill-akbar rigali li persuna tagħti lil ħaddieħor. Għotja ta' demm tista' salva persuna huwa rigal imprezzabbli li fl-aħħar mill-aħħar jimla bil-ferħ u sodisfazzjon lil persuna li tagħti. Huwa importanti li kull min jagħti d-demm jieħu miegħu il-karta tal-identità. Il-bank tad-demm għandu bżonn 50 borza demm ta' kuljum.